14 ċiklist li ħadu sehem fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-Life Cycle Challenge irritornaw f'pajjiżna wara 10 tiem mill-aktar diffiċli li fihom qatfu għal 2000 kilometru minn Bangkok fit-Tajlandja għal Kuala Lumpur fil-Malasja. Dan kollu biex jiġbru fondi bris pazjenti li jbatu b'mart fil-Kliewi fil-waqt li joħolqu kuxjenza dwar l-istess mart. Is-sala tal-waslit fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta il-ġimgħa wara nofsinhar kienet ippakjata b'qraba ta' ċiklisti, iddominat ukoll l-istennija ċiklisti anke mill-annimali tagħhom li wħud ukoll kienet jistennew b'ħerqa fil-Mitjer Malti. Daqqu s-sija u nofs ta' wara nofsinhar u minn wara l-bibien ta' fejn ikun qed jinġabru l-bagalji bdew joħorġu ċiklisti. Ħafna minnhom b'kaxxi kbar li fihom kien hemm ir-rota tagħhom żarmata. Mal-wasla ta' ċiklisti spikka l-ferħ ta' qraba li mill-ġdid reġgħu iltaqgħu wara aktar minn ġimagħtejn il-bogħod minn xulxin. Spikka wkoll il-ferħ tal-annimali li ltaqgħu mas-sidien tagħhom. Wara r-ritratt tal-okkażjoni tkellimna ma' Robert Vassalla Oġus, wieħed miċ-ċiklisti li ħasem f'din l-isfida diffiċli. L-esperjenza kienet ovvjament challenge diffiċli ħafna. Meta għandek it-tul id-distanzi dejjem tittaqdef u taqdef ma tiqaf qatt ma tiqxaq qalbek. Hija challenge li tipprepara liha għal żmien twil, 4 xhur jew 5 xhur, u mbagħad it reaches a peak sewwa. U meta tkun hemmhekk ma tistax taqta' qalbek, tibqa' għaddej. Iċ-ċiklist spjega kif din ma kienx l-ewwel Life Cycle Challenge għalih u kollha kellhom l-isfidi partikolari tagħhom. Din hija raba waħda tiegħi, għamilt minn Dubai sa Oman, għamilt Vietnam, Laos, Kambodja u għamilt minn Arġentina sa Ċili. Kollha fihom xi ħaġa speċifika li tkun diffiċli. Fl-Oman kellna 42-45 degrees sħana immens u nixfa. Fil-Vietnam kellna wkoll il-rainy season u sħana u humid. Issa kellna rainy season u sħana u humid, imma darba u hekk kellna ħafna xemx ukoll. Madankollu frisk minn 10 tiem taqdif u sfidi tenna li jikkonsidra jagħmel sfid oħra. Sakemm ikonna s-saħħa u jkollna l-ħin biex nagħmluha, iva nagħmel oħrajja. L-edizzjoni ta' din is-sena kienet 23 waħda u kellha lan li jinġabru 200,000 euro sabiex jiġu sostnuti pazjenti li jibatu mill-Kliewi, tinħoloq kuxjenza dwar l-istess mart u jiġi finanzjat studju mediku dwar is-suġġett.